'Cause we are with you. We are with you. We Il-Partit Nazzjonalista ilu għal diversi xhur jagħmel konsultazzjoni u jiddiskuti ma' kulħadd sabiex ikun jista' joffri l-aħjar viżjoni għal pajjiżna. Viżjoni li qed tkun ippreżentata fil-programm elettorali b'aktar minn 550 proposta konkreta. Mhux biss ħriġna bil-proposti, imma rbatnihom b'viżjoni li tista' mhux biss isseħħ bi gvern nazzjonalista, imma tista' tmexxi l dal-pajjiż il qudiem u l-ħajja tiegħek tkun ħajja ferm u ferm aħjar. Waqt l-attività tal-ġimgħa Bernard Grech tkellem dwar dak li se jkun qed jiggwadanja pajjiżna permezz tal-investiment kollu li se jsir grazzi għall viżjoni tal-Partit Nazzjonalista. Fost il-proposti tal-Partit Nazzjonalista hemm dawk intiżi sabiex l-anzjani jkunu jistgħu jgħixu ħajja aħjar filwaqt li jingħata l-aqwa servizz tas-saħħa anke lil dawk il-persuni li jbatu minn ċertu kundizzjonijiet. Hemmhekk qegħdin taraw kemm il-politika tagħna hija komprensiva, kemm tkun qiegħda tirreferi u tagħti soluzzjonijiet anki għal dawk il-pockets ta' nies li forsi mhumiex ħafna huma minoritajiet żgħar, imma lina anke jekk hemm wieħed għalina inti importanti u rriduk tgħix ħajja aħjar, ħajja ta' kwalità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif Robert Abela kien qed jieħu 28,000 euro fix-xahar mill-awtorità tal-ippjanar u kif inqabad fi skandlu ieħor bħal dak ta' Christian Borg. Dik hija l-għażla li għandek quddiemek. Trid tħalli Robert Abela b'aktar poter, trid tagħtih aktar poter, inkella trid iżomm il-poter fidejk. Intant qabel din l-attività il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech iltaqa' ma' residenti ta' Ħalsafi fejn kompla jwassal il-viżjoni li għandu għal pajjiżna.